Il-maħfra presidenzjali ta' Vince Muscat kisret id-drittijiet fundamentali tal-akkużati. Dan stqarrew l-avukati difensuri tal-aħwa ġus u Jamie Vella l-erba filgħodu fil-qorti. L-aħwa ta' Maksar flimkien ma' Vella li huma akkużati fost l-oħrajn bil-qtil tal-avukat Carmel Kirkop u tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia ippreżentaw proċeduri kostituzzjonali li fihom preżentaw l-argumenti tagħhom. Ir-rikors li tressaq quddiem il-primawla tal-Qorti Ċivili fil-Ġurisdizzjoni Kostituzzjonali mill-avukati Alfred Abela u Rene Darmanin jispjega li għal diversi raġunijiet il-proċeduri kriminali kontra l-aħwa Adrian u Roberta Gius u Jamie Vella qed jiksru drittijiet fundamentali tagħhom kif minquxa fil-Kostituzzjoni u fil-Konvenzjoni Ewropea dwar id-drittijiet tal-bniedem u l-libertajiet fundamentali. Dan għaliex l-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Caruana Galizia ikkonkludiet li diversi entitajiet tal-Istat, preċiżament l-Eżekuttiv u b'mod partikolari il-Kabinett, kellhom iġorru responsabilità għal dan l-assassinju. U minnaħa l-oħra l-istess Kabinett kellu jilbes kappell ta' mħallef u effettivament jiddeċiedi min mill-akkużati fl-istess qtil għandu jingħata maħfra u x'pina għandu jingħata. Għalhekk l-avukati talbu lill-qorti biex tiddikjara li nkissru drittijiet kostituzzjonali, tordnalhom jitħallas kumpens xieraq u tordna li d-deċiżjonijiet kollha li waslu għal ksur ma jkollhom l-ebda effett fuq il-każ tagħhom.